Fl-ewwel nofs ta' din is-sena il-Bank HSBC għamel profit qabel it-taxxa ta' 23 miljun u 500,000 euro. Dan ifisser żieda ta' 6 miljun euro meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena li għaddiet. Fl-istess perjodu s-sena l-oħra il-profit ta' qabel it-taxxa kien ta' 17 miljun u nofs euro. Dan tħabbar waqt konferenza l-aħbarijiet li saret b'mod virtwali li fiha ġinnutat l-irkupru tisir mill-pandemija. Ħareġ kif bejn Jannar u Ġunju ta' din is-sena id-depożiti fil-kontijiet tal-klijenti żdiedu biżjed minn 360 miljun euro mill-aħħar ta' Diċembru li għadda. Dwar dan intqal li meta tqabbel Ġunju ta' din is-sena ma' Ġunju tas-sena l-oħra kien hemm żieda ta' iżjed minn 600 miljun euro. Dan fil-waqt li s-self lill klijenti naqas b'4 miljun euro meta mqabbel mal-istess perjodu is-sena l-oħra. Il-bank qal li jinsab b'saħħtu anke għal quddiem anke permezz ta' investiment multimiljonarju fil-kwartieri tal-bank f'Ħal Qormi. L-HSBC faħħar il-progress li għamel pajjiżna anke permezz ta' tneħħija ta' Malta mill-lista l-griża tal-FATF.